Jumejn wara it-traċedja li seħħet fil-bajja ta' Xwejni Malsa l-Fornawdex it-tlieta filgħodu. One News żar il-post fejn is-sibt li għadda raġel u tfajla Franċiżi tilfu ħajjithom wara li sabu diffikultajiet waqt li kienu qegħdin jgħumu. Illum, f'ġurnata tipikament sħuna fl-eqqel ta' wissu, żorna il-post u ltqajna ma' xi nies li jiffrekwentaw ix-Xwejni regolarment. Propju llum ġejna hawnhekk fi Xwejni fejn propju is-sibt li għadda friħ qawwi mill-Majstral raġel ta' 53 sena u tfajla ta' 17-il sena tilfu ħajjithom propju f'dan il-post. Aħna ġejna hawnhekk biex naraw minant nies li jiġu jiffrekwentaw propju din il-bajja x'jaħsbu propju dwar il-bajja ta' Xwejni. Huma tkellmu magħna dwar il-periklu li jista' jeżisti f'din il-bajja anke fl-eqqel tas-sajf. Il-ħadd l-għada li kien qed issir dik it-tfittxija għal dik it-tfajla, aħna konnaw ma sugrajniex niżlu nomu għax kien hawn imbol kbir. Il-baħar qed ngħidlek filli jitfekaw filli jitfekan barra. Fejn hemm dak l-ar hemmhekk dejjem perikolus għax hemmhekk dejjem immewweġ il-mewġ anke meta jkun jobrom minn taħt. It's better when the weather conditions are very bad that you stay really from the side because with the waves they come high up and people don't know that the water and the waves are very, very strong. It-tlieta saret l-awtopsja fuq il-katavri tar-raġel ta' 53 sena u tfajla ta' 17-il sena, it-tnejn li huma ta' nazzjonalità Franċiża u li kkonfermat li huma mietu marqa. Huma tilfu ħajjithom wara li sabu ruhom f'diffikultajiet is-sibt li għadda meta għażlu li jgħumu xorta waħda minkejja li l-baħar kien imqalleb ħafna brieħ jonfoħ forza 6-7 mill-Majstrale. Waqt li l-katavru tar-raġel ittella l-art ftit ħin wara traċedja, it-tfajla ta' 17-il sena instabet jumejn wara propju fil-jum ta' tnejn mal-20 piet taħt l-ilma. B'dawn iż-żewġ imwiet tela għal 9 l-ammont ta' vittmi tal-baħar Awċi din is-sena 7 minnhom huma Franċiżi. Wieħed jappella biex f'dawn il-ġranet fejn jiżdied l-influss ta' Maltin u turisti lejn il-Gżira Awċija għal aktar attenzjoni waqt l-awm.